Jiena bdejt bħala student ta' filgħaxija u kont qed nagħmel il-BA jiġifieri fil-Malti u fl-Ingliż. U darba fost l-oħrajn osservajt li kien hemm avviż biex titwaqqaf l-Għaqda tal-Malti, l-avviż kien poġġieħ fin-notice board il-Professor Oliver Friġġieri. Jien mill-ewwel interessajt ruħi f'di l-Għaqda, ma kontx naf li għaqda qadima ħafna li tmur lura sal-1931. U il-Professor Friġġieri ġifieri mill-ewwel kellu din l-idea li jinvolvi lill-istudenti. Fil-fatt għall-ewwel darba fejn fil-modi kien ikun il-President tal-Għaqda tal-Malti kien ikun il-kap tad-Dipartiment tal-Malti, f'dal każ kien il-Professor Oliver Friġġieri, u ma rridx li jkun hekk u xtaq li jinħatar student. Il-President ikun minn fost l-studenti. Fil-fatt inħatar George Said kien minn fostna l-studenti. Fost l-ewwel proġetti li kien hemm, mal-ewwel kien hemm il-mafkar ta' Dunkarn. Kien hemm iċ-ċelebrazzjoni tal-indipendenza wkoll u l-Gvern naħseb xtaq li jinvolvi li l-mafkar ikun parti minn daw iċ-ċelebrazzjoni tal-indipendenza, imma il-mafkar kien għadu li tisir tal-bronz, ridna nsibu nagħmlu l-allokazzjoni tiegħu, affarijiet li jieħdu ħafna żmien. U fil-fatt il-monument dam ħafna, dam 10 snin biex sar. Imma minn kumitat għal ieħor dejjem baqa' fl-aġenda il-monument ta' Dunkarn. Sakemm fl-aħħar inkixef fl-2000, fis-sena 2000. Il-Furjana konna. L-Għaqda tal-Malti bdiet u ġvera għandek l-ewwel fażi tagħha fil-perjodu mqalleb ta' żmien il-kwistjoni tal-lingwa. Ġifieri għandek l-Użar Briffol, Giuseppe Bonnici, za studenti ġejjin mid-dinja tal-mediċina. Imma li jħossu li l-Malti għandu jkun preżenti fl-università. U allura diġà qed huma l-katalisti biex ngħidu hekk l-katalisti biex jkun hemm preżenza tal-Malti b'mod akademiku. Tinsewx li l-Malti ma kienx preżenti, jiġifieri da bħala suġġett tal-istudju. U għandek daw l-istudenti li jilaqqaw l-awturi, jaqraw il-poeżiji, kien hemm sertem eżamit li inkoraġġihom, Sajdon li eventwalment mbagħad ħala għaqda fidejh. Mela qed nitkellmu meta ġifieri l-Għaqda tal-Malti għaddejja minn dan il-perjodu ta' taqlib anke kwistjoni tal-lingwa. U ġvera, u wara Użar Briffa u Giuseppe Bonnici, dawn jibdew anki il-pubblikazzjoni ta' il-Leħen il-Malti, rivista Leħen il-Malti, li bdiet mill-Akkademja tal-Malti, minn dak iż-żmien tal-kittiba tal-Malti. Li ġara kien li Użar Briffa kien viċin ħafna tas-segretarju tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti, Franġis Saver Karwana, kienu ħbieb kbar. U Użar Briffa lil Franġisk għallu għandi nukleju ta' żgħażagħ li jħobbu l-Malti u jixtiequ jippubblikaw. U Franġis Saver kellem li President li Giuseppe Mosca Zoppardi, għallu għantu ikollhom numru għalihom. U fil-fatt ħarġet l-edizzjoni ta' il-Malti speċjali tal-istudenti tal-Università. U poġġew l-arma tal-Università. U dik naħseb kienet mbagħad li tat il-bidu, għax mbagħad minn hemm tant wera interess dan in-numru ta' il-Malti li minnu mbagħad beda joħroġ il-Leħen il-Malti. Ġifieri biex ngħidu hekk minn hemm iż-żerrija minn hemm bdiet bis-saħħa ta' Użar Briffa, Franġis Saver Karwana, ovvjament Giuseppe Bonnici. Imma mbagħad Użar Briffa rrid ikompli l-istudji tiegħu, kien rebaħ dik il-borza ta' studju biex ikompli jispeċjalizza fil-qasam ta' dermatoloġija. U Bonnici żamm l-Għaqda f'idejh għal ċertu żmien, imma mbagħad għaddiet f'idejn Sajdon, Pietro Paw Sajdon. U hemmhekk għandek 9 snin ta' taqlib, fis-sens ta' Sajdon kien bniedem militanti, jiġifieri jikteb u ittri mal-rettorat u mal-gvern, miegħu kien hemm ukoll Anton Buttigieg. Spiċċat l-Għaqda tal-Malti anke spiċċat imkeċċija mill-Università
Ġifieri kien hemm dan il-linkwi għaddej bejn minħabba kwistjoni tal-Malti ġifieri. Imbagħad jiġi l-perjodu ta' Aquilina ngħidlu jiena. Ġuże Aquilina imur jistudja jiġi magħżul mill-gvern dak iż-żmien ovvjament, gvern konna taħt l-Ingliżi, jingħażel biex ikompli d-dottorat tiegħu fil-Malti, structure of Maltese u ġvera. Eventualment mbagħad meta jiġi bil-pattu kondizzjoni li jiġi fid-dottorat. Iġib id-dottorat u tinfetaħ il-katedra tal-Malti. Minn hemm mbagħad għandek perjodu twil ta' jekk nisses 37 sena ta' 37 sena fejn Aquilina imexxi id-dipartiment, jibnieh, jissudah, jġib għalliema ġodda fih, jippubblika riċerka, teżijiet u sadattant jippubblika il-leħen il-Malti. Il-leħen il-Malti jibqa' għaddej fil-pubblikazzjoni tiegħu. Programmi fuq rediffusion dak iż-żmien dejjem kien għaddej, Aquilina dejjem kien irid jgħallem, kellu din il-forte fih li jrid jikkomunika man-nies u jgħallem lin-nies. Ir-rediffusion kien il-mezz tal-komunikazzjoni ta' dak iż-żmien. U għadna bis-saħħa ta' Aquilina rrid ngħid ukoll, għadna miġburin għax hu kien ħaħsib għal-qoddim, kellu dil-viżjoni għal-qoddim biex ngħidu hekk, ħasib jirrekordja l-vuċijiet tal-awturi ta' żmienu. Allura bis-saħħa tiegħu għandna pereżempju l-vuċi ta' Rożar Briffa, għandna l-vuċi ta' Pisani, George Pisani, ta' Carmelo Vassallo, ta' Tom Buttigieg. Ġifieri bis-saħħa tiegħu għandna l-vuċijiet ta' dawn l-awturi li jisilhom li ħallewna, imma l-inqas ġvera għatanna jaqraw il-poeżiji tagħhom, jintervistom fuq il-ħajja tagħhom. Iva, il-perjodu mbagħad meta il-Fakultà tal-Arti fis-snin 70 tiġi żarmata mill-Università, l-għaqda tal-Malti hemmhekk tagħmel perjodu wieqfa. Ma tieqaf ġifieri. Wara Aquilina mbagħad kien hemm perjodu qasir fi ħsieb Duncan Sant, imma mbagħad kien hemm biex ngħidu hekk dik il-kriżi fis-snin 70, fis-sebgħinijiet. Fis-snin 80 mbagħad meta l-Fakultà tal-Arti raġġa trid ġiet ir-rifondazzjoni tagħha, dak iż-żmien mbagħad kien hemm professor Vefriġieri li kif qed ngħidu li jinvolvi lill-istudenti. U allura l-għaqda tal-Malti terġa' issibruha posta taħdem mill-qrib. Darba b'aktar saħħa biex ngħidu hekk għax għandha mill-ġdid il-kap tad-dipartiment u tifhem ħaġa waħda imexxija flimkien mal-istudenti naturalment. Jiena l-għaqda tal-Malti ġifieri ħadta bħala r-riċerka tiegħi fil-atteżi tiegħi għall-MA ġifieri u jien minn għalija li insemmi l-perjodu tiegħi u tal-kumitat li kont fih, iż-żmien li esperjenzjajt jien u fil-fatt tant akkumulajt materjal li wassalt l-istorja sa żmien Aquilina. Sa żmien Aquilina għax bagħad spiċċajt tat-teżet l-għaqda tal-Malti beqgħet taħdem u tkompli imma dik storja oħra. Ġifieri hekk spiċċajt tat-teżi għatem ħafna x'ngħidu. U għatem ħafna x'niskopru wkoll, ġifieri intom qed tkomplu wkoll ir-riċerka tagħkom li għalija ħadd tiswa wkoll kieku biex dawk il-lakuni li għandi vojta nimlihom ukoll. Ħafna intervisti forsi xtaqt nagħmilhom ma m'għamilthomx. Jiddispeċini li ma xtaqt iktar tarif fuq il-Fera Drammatika, pereżempju tal-Għaqda tal-Malti. Il-Fera Drammatika kienet attiva ħafna. Nitkellmu ġifieri snin 50 u hekk. Il-Fera Drammatika għatex kemm kienet attiva u kienet toħroġ kienu jaħdmu drammi is-sena tal-imħabba pereżempju ta' George Pisani kienet anke ħolqot kontroversja għal dak iż-żmien. Iva. L-innu tal-Għaqda pereżempju, għandna l-innu, imma l-mużika ma nista' nsibha mkien għad neqgħod infittixa. Hemm l-innu tal-Għaqda. Hemm l-innu tal-Għaqda. Qiegħed fil-leħen il-Malti, ssibu fil-leħen il-Malti. Issa laqtni, ma nafx, ma naf li
sar ġie mużikat żgur. Għax kien sar programm fil-miliet, kien hemm programm fil-miliet. Kien hemm minn għalija wkoll Ġuze Kassar Poloċino involut. U kien ġie u dal-innu indaq. Hemm ritratt ukoll, hemm ritratt. Imma dal-innu għadna qed infittxu. Iva, ma blamment hawnhekk qiegħed imniżżel, blamment. Issibuh insibuh iva, suppost. Hemm ritratti, ġifieri. Dak kien nitwal perjodu żgur. Jien niftakar darba minnhom tkellimt qed nitkellem ma' Ġuze Kassar Poloċino għax jien hawn nirriċerka lil laqda ġieli sibċi lakuni u xi żmien meta tbissimli għalli kultant u għalli kien ikun hemm xi waqfiet l-emmolaw, ġifieri wieħed identifikahom forsi, mar forsi ma jsibx xi edizzjoni tal-leħen il-Malti, qed tifhem? Li jiskantani huwa pereżempju l-fatt li fi żmien il-gwerra fl-aħħar snin April 1942 il-leħen il-Malti jibqa' joħroġ. Tinduna anke mit-tip ta' karta, il-karta mhijiex l-istess kwalità tas-soltu, imma xorta joħroġ. Minkejja ġifieri bombi niżlin u ara naqra l-orgolju ta' dan nies kemm kien sod jibqgħu għaddejjin minkejja l-bombi niżlin fuqhom. Ġifieri hija meravilja. Però li twal perjodu li kien hemm l-Għaqda tal-Malti naħseb baqgħet taħdem ukoll xorta waħda. Fis-snin sebgħinijiet Ġuze Cardona u s-Sinjorina Melrose Gatt baqgħu jinvolvu lill-istudenti u anke joħorġu fuljetti. Qed tifhem, imma ma nistgħux ngħidu li kien hemm l-istess ħaġa qed tifhem ta' qabel dak il-perjodu. Hija importanti ħafna x'inha dejjem nara li l-Għaqda tal-Malti fl-Għaqda tal-Malti għandhom jitrawmu l-istudenti fix-xogħol fil-ħidma volontarja għal-Malti. Din il-ħidma volontarja f'diversi karigi li toffri l-istess Għaqda, President, Segretarju, Teżorier, dik l-esperjenza importanti ħatiswa aktar qudiem jekk dak li jkun ma jaqafx hemm imma ikompli l-kuntatti tiegħu u jgħaddi anki għall-akkademja mbagħad, jiġifieri aħna maħniex għal dejjem u s-sigriet ta' kull suċċess f'kull moviment huwa l-kontinwità. Irid tkun hemm il-kontinwità. Jiġifieri imma dik il-kontinwità tkun imsaħħa bl-esperjenza minn miżożija. Allura għandek l-Għaqda tal-Malti fl-Università qed taħdem minn qrib, jiġifieri għandek studenti jirriċerkaw u dik l-esperjenza importanti ħafna terġa' titħaddem aktar forsi b'saħħa fl-Akkademja tal-Malti. Min hemm mbagħad terġa' jinfetħu aktar it-toroq għall-Kunsill tal-Malti. Għall-Kunsill tal-Malti u diversi entitajiet oħra li hemm. Jiġifieri kull għaqda, mhux l-Għaqda tal-Malti biss, kull għaqda li hemm, l-Għaqda tal-Qarrija tal-Provi, l-Għaqda Poeti Maltin, kull għaqda li għadha taħdem tiffunzjona, għalina hija importanti. Għax minn hemm il-fjur, hemm iż-żerrija li minna ħadd kompli l-Akkademja. Aħna xtaqna li mal-President ta' Malta niċċelebraw jum l-Ilsin Malti fil-jum propjament għal dedikat għal lingwa materna ta' kull pajjiż. Jiġifieri dak torganizzaħ l-UNESCO sewwa, imma aħna laqqamnieh jum l-Ilsin Malti. Għax anki ġibditilna l-attenzjoni kienet l-ex-President tar-Repubblika Mary Louise Colero Preca kien għadilna l-jum tal-lingwa materna u naqra għaltilna mhux aħjar jum l-Ilsin Malti. Naturalment. U l-ħsib tagħna kien li għalkemm qed neħdu ħsibu aħna bħala Akkademja, imma talterna l-jum l-okkażjoni kull sena talterna u kull għaqda ikolla l-okkażjoni li tippreżenta ruħha u x-xogħol li tagħmel, ġifieri qed tirreklama ftit il-preżenza tagħha. Bix-xogħol tagħha allura minn għalija konna bdejna mill-Għaqda tal-Qarrija tal-Provi, u bad anke Poeżija Plus,
tifhem? Ġifieri u l-aqda tal-Malti, ġifieri kull aqda meta jmissa tiċċelebra lilha nnifisha f'dan il-jum. U hekk kulħadd imissu. Tifhem kull xi darba jmissek. L-importanti li tibqa' attiva u ħajja, qed tifhem? Dikka kienet ukoll kollaborazzjoni ma' laqdiet dik. Waħda mill-isbaħ memorji li għandi, naturalment, hija tal-meta organizzajna il-Kungress il-letteratura Maltija mis-snin 60, mis-sittinijiet l-hawn. Ir-rabta tal-awtur ma' soċjetà. Kienet l-ideja tal-professor Friġġieri mill-ġdid li nagħmlu dan il-Kungress, għamilnieh konna ġol Ħaland Hotel u attendew ħadu sen fih l-aħjar imħuħ sa kellna l-ġifieri niftakar Dr. George Nusrat Kirkop, il-professor Friġġieri ovvjament, dak iż-żmien Dr. Bernard McCallum, illum professur, lil-Dr. Alfred Sant. Ġifieri kulħadd jagħti semmu f'dan il-kungress wara l-movement għaw minn letterarju, speċi sar minna l-letteratura Maltija, fej qiegħda. U dak kien kungress li ġebet l-attenzjoni ta' min kien interessat f'Malta fuqna, ġifieri kien warajh mbagħad għamilna kungress ieħor. Konna sejjaħnielu u li tennanna venut fl-Ewropa u konna ħloqna naqra kontroversja fih dak għax speċi maħna konna l-ewwel għaqda li biex ngħidu hekk iddiskutejna l-mistoqsija kbira jekk Malta hix imħejjija biżżejjed biex tkun parti mill-Unjoni Ewropea. U l-fatt li għamilna t-titlu kif għamilnieh, maħna minna mistoqsija u li tinnanna venut fl-Ewropa, mistoqsija speċi, għarajt, ħloqna naqra ta' kontroversja wkoll biha. Aħna lesti bħala poplu biex nkunu parti ma dawk il-pajjiżi ħafna kbar minna. Jew ħan imbalaw x'ħan jiġri minna, ġifieri kien hemm dawn l-mistoqsijiet għaddejjin dak iż-żmien u aħna konna fost l-ewwel li bdejna niddiskutu. Npoġġew il-mistoqsijiet quddiem il-poplu Malti. Imma ġdid ħadu sem ħafna politiċi ġifieri kien hemm Dr. Gomez Bonici, Alfred Sant, Prim Ministru Felik Adamik. Imma ma nistax ma nsemmix l-esperjenza sabiħa tal-monument il-Mafkar Nazzjonali ta' Duncan li kif għedna ħabbatna mhux ħażin kien mill-bidunet fl-aġenda u bqajna nippersistu minkejja l-ostakli kollha li sibna saħansitra kellna anke l-applikazzjoni lista fejn ħanpoġġu l-pedestal u fejn ħajtqiegħu u nsibu minn waqqafna u rridu jirriolakizzaw, ġifieri jagħmlu riolokazzjoni tiegħu. Ma qtajniex qalbna, niftakar konna stappajna 10,000 sticker ukoll biex niġbru l-flus mill-iskejjel u mill-poplu, ġifieri għamilna kampanja ta' ġbir qawwija. Oliver dejjem xtaq li da jkun mill-poplu għall-poplu, right? Ġifieri inti għandek l-għaqda tal-Malti ma qiegħda toħloq il-ħtieġa li jsir dan il-Mafkar Nazzjonali. Għax bust li ġa kien hemm, kellek il-bust fil-Biblioteka Nazzjonali, il-bust ovvjament f'Ħassebbuġ, imma Mafkar Nazzjonali ma kellniex. Kellna ta' Dante, Alighieri, ma Mafkar sħiħ tal-Poeta Nazzjonali ma kellniex. U aħna ħadna ħsieb li dan nagħmluh. Ħadilna ħafna żmien, vera ħafna enerġija, persistejna u fl-aħħar waqqafnieh fejn jinsab illum quddiem il-Monument tal-Gwerra u ġvera fil-Furjana. Diffikultajiet dejjem ħassib u iktar mill-aspett finanzjarju naħseb għax inti toħlom ħafna, tkun tixtieq tagħmel ħafna proġetti sbieħ, imma l-ammont ta' flus huwa pjuttost miżerja ġifieri. L-għaqda tal-Malti kienet tirċievi bħala qdiet oħra, ammont ta' flus u iktar ma taħdem iktar jagħtuk. U dejjem konna nieħdu ammont ta' flus, imma ma kinux xi affarijiet kbar li bihom tista' tagħmel xi proġetti qed tifhem li ta' barra minn hawn. Minn nuqqas ta' interess forsi wkoll li konna kien jiddispjaċina ħafna li forsi mill-ġurnalisti forsi ma kinux jagħtuna daqshekk qed tifhem tħossok tażaq fl-ilma kultant mal-awtoritajiet għax tagħmel kemm tagħmel tipprova tixpronhom kemm tixpronhom
jibqa' f'wiċċek, donnu jgħidulek iva ma mbagħad jagħmlu li jridu fil-verità. Ġifieri iva, dak li jkun irid tkun naqra ossessjonat biex ngħidu hekk bl-idea nkella ta' qalbek. Il-Fira ta' Ktib Malti, konna wkoll organizzajna l-Fira ta' Ktib Malti li kienet mill-ġdid. Bis-saħħa ta' dik il-fira, ħafna studenti ġew u mhux qed ngħid li ma kinux jafu, ma naħseb għenet biex jirrealizzaw kemm fil-fatt għandna kotba pubblikati bil-Malti. Għallin dik kienet saret fis-Sala Despot, niftakar illum ovvjament saret il-post fejn jitħarġu għaw jagħmlu rehearsals il-Filharmonika tagħna nazzjonali, l-Orkestra Nazzjonali. Jiġifieri hemmhekk konna norganizzaw ħafna attivitajiet. U niddejna wkoll li kont nieħu pjaċir ħafna meta kien ikollna tnedijiet tal-kotba. L-Għaqda tal-Malti nidiet pereżempju l-Ħolma Maltija ta' Franz Ammut, nidiet Sayonara ta' Viktor Fenek, u Provence ta' Treverzara, u oħrajn ta' kittiba żgħażagħ li bħalissa forsi ma niftakarhomx. Imma dik kienet ukoll meta tniedi ktieb inti qed tiċċelebra, mhux vera, twelid ta' xogħol letterarju ieħor li min jafu sakemm da bniedem sakemm jippubblika jagħmel hekk. Ġifieri sakemm lesti u jara ktib tiegħu midbuħ aw stampat u jgħid imma mbagħad dak ħajibda triq, il-ktieb issa ħajibda l-avventura tiegħu mal-qarrejja. Inti li qed tgħin lill-awtur issejjaħ lill-qarrejja u awturi oħrajn biex jiċċelebraw miegħu. Dik xi ħaġa, dik esperjenza sabiħa dejjem. Dejjem sabiħa dik l-esperjenza. Il-leħen il-Malti llum naturalment fid-dinja diġitali tal-lum l-affarijiet ħfiefu ħafna u toqgħod attent li xorta waħda tagħmel xogħol sew u tkun rett ħafna għax il-perfezzjoni dejjem tibqa' minkejja l-għodod li għandna dejjem tibqa' fit fotografija pereżempju, ma tħalli żballi jaqbżulek. Da dejjem. Imma fi żmieni il-leħen il-Malti ukoll beda żmien diġitali, kien beda sewwa nitkellmu bidu ta' snin dizajnijiet. Bdiet u l-era diġitali, imma xorta niftakar konna meta sar kienet issir tiswija, kien jarġa' jittajpja, jaqbad il-faxxa u jwaħħalha fuq fejn kien hemm żball. Jiġifieri jiena nħaq dawk iż-żmien. Qabli tarġa' ta' qabilna kien issir biċ-ċomp, il-magna ta' ċomp, kull jittajpja u t-tipi jiffurmaw ruħhom u jekk għandek żball titteqret kollox minn għalija u tittarġa' tibda. Ġifieri llum tħaffef ħafna x-xogħol. Minn ġdid ma kienniex dawk il-fondi u Alla jaf biex sakemm niġbru fondi biżżejjed biex nippubblikaw nġibu l-sponsors, l-għajnuna min jisponsorjana, reklami. Ġifieri ma kienx daqshekk faċli. Jien gost kbir tiegħi kien meta bdejna noħorġu l-leħen il-Malti li f'daqqa waħda bdejt nirċievi talbiet ta' nies li ma nafhomx biex nibatilhom il-leħen. U tirrealizza li din l-għaqda inti għal-ewwel tant kollha dik student, inti fehem ma tirrealizzax. Ma qabilna kien hemm ġenerazzjonijiet sħaħ ta' Maltin, ta' abbonati, ta' membri tal-għaqda li skoprew li l-għaqda reġeddit tiffunzjona. U kellhom il-kollezzjoni kollha forsi tal-leħen u rridu jkompluha. U bdejt nirċievi minn għandhom biex nibatilhom in-numri biex jabbonaw ħalli jkunu abbonati. Dik kienet esperjenza sabiħa wkoll, hemm tara l-kontinwità wkoll. Allura daw kienu l-antiki, l-abbonati antiki, li baqgħu interessaw ruhom f'kull ħarġa li konna naħorġu. Qed tifhem jekk ma ssibx ħadd ukoll jgħidlek meta fadlilha biex toħroġ di. L-awturi ovvjament li jkunu tawk ix-xogħol jiġru warajk ukoll jixtuqu jaraw meta da ħajjidher. Ix-xogħol meta ħajjidher ġifieri inti tgħidilhom isma' aħna qed naħdmu fuq u ma għad fadlilna naqru sakemm joħroġ. Ġifieri dawk huma esperjenzi sbieħ ħafna jirrikjedu x-xogħol imma hemm is-sodisfazzjon ukoll. Tatni esperjenza kbira għal mit ninħobb lil Malta
ma kif kitib li Oliver Frigieri f'wieħed mill-kotba tiegħu jien kien isir żball fi-ktieb tiegħu il-ktieb tiegħu ta' wara fil-Parlament ma' Gidru Fjuri. Fi gżira ta' Parsi jikbru fjuri, skont kif tgħidha. Fi gżira ta' Parsi jikbru fjuri, jew fi gżira ta' Parsi jikbru fjuri. Sensiela ta' novelli, u fid-dedika tiegħu għamilli biex tibqa' tħobb lil Malta minkejja Malta. Ġifieri, tibqa' tħobb lil art welidek minkejja l-ostakli li jagħmlulek, u ġifieri. Da bħal meta inti, Oliver Frigieri kien jagħmlhomna profs dawn, kien jgħidhomna. Isek għandek musbieħ, għandi kun jikkwota li l-Akwilina jekk min isir żball, isek tixel musbieħ, ma li tixel musbieħ hawn Malta, kulħadd jiġi biex jonfħu jitfih. Biex jiddawwal, tipprova ddawwal, imma ssib min jitfilek id-dawl, ġifieri. Anke Akwilina stess kien jgħid lil Malti qisu s-Cinderella. Ġera, Cinderella, li dik ta' Akwilina, ġveri, hija ġo pajjiżi u minflok sidi sitti għajjen nifsi f'pajjiżi nispiċċajt is-seftur ta' art welidi. Ġveri, l-antiki kienu jgħidu il-Malti huwa tajjeb bissak ċina. Jiena nikkotalkom li profs Manuel Mifsud kellu bżonn jerġa' jidħol fiċ-Ċina. Il-Malti għax illum ninkwetaw l-istudenti tagħna għas jafu biex ngħidu hekk ikantaw lil Malti. Għax aħna fi żmienna konna nkantaw lil Malti. Kull meta ninġabru qabel ma nidħlu għal-lezzjonijiet, illum hawn skejjel li qasdi m'għadhom jagħmlu. Tifhem, jiġifieri u aħna llum fl-Aqda tal-Malti, u intom għadkom għaddejjin, aħna fl-Akkademja tal-Malti nibqgħu intambru fuqha li l-Malti huwa l-irsin nazzjonali tagħna. U dak huwa wieħed mill-iktar x'aqbad tgħid ingredient tal-identità tagħna. Wara l-Qaqda tal-Malti bqajt involut għax jien diġà kont membru tal-Akkademja fi żmien meta kont ġifieri dejt aħna tħeġġiġna wkoll biex nkunu fl-Akkademja, imma bqajna naħdmu sew ġifieri. U ix-xogħol baqa' għaddej biex ngħidlek, tifhem? L-esperjenzi kif qed l-esperjenzi li kelli fl-Aqda tal-Malti, imbagħad stajt inħaddimhom aħjar fl-Akkademja. Ġifieri kienu dik kienet esperjenza importanti ħafna. Ma tistax tkun fl-Akkademja qisek mingħajr ma jkollok esperjenzi f'xi għaqda qabel, mhux hekk? Ġifieri s-switli mhux ħażin, switli ħafna. Anke fid-dinja tal-pubblikazzjoni, pereżempju, x-xogħol ta' kif ktieb tasal biex tippubblika ktieb, dika kienet esperjenza wkoll. U nibqa' nitgħallem, dejjem tibqa' titgħallem, dik il-ħaġa xi teknoloġija dejjem tinbidel. Illum naraw kif illum għandna l-fenomenu tal-Facebook. Aħna bdejna bil-karti meta kont żgħar konna nilagħbu bil-karta Sahara u bil-duplicator, bil-karti tax-xema, ndawru biex nagħmlu. Illum fis-snin 80 mbagħad kien hemm il-meravilja tal-fotokopjar. Aħna li konna fl-Aqda tal-Malti dak iż-żmien, min jaf kemm staġibna u għedna għandna l-fotokopjar illum u bdejna nagħmlu affarijiet bil-tifhem. Illum id-dinja diġitali tgħidlek għandek Facebook. Illum kollox, illum tista' tagħmilha torganizza xi ħaġa u ma x'għandarix fuq Facebook għaż iġilek ħadd. Jiġifieri Facebook sar għodda importanti li ma ngħadux mingħajrha tifhem. U hemm udjenza li għalkemm forsi meta inti torganizza xi ħaġa u forsi ma jiġux daqshekk nies, ma drabi oħra jiġu. Tifhem ma hemm udjenza barra li tkun qed tissegwik fil-fatt.